25 sena ta' ħidma mal-aktar persuni li għandhom bżonn fis-soċjetà tagħna. 25 sena ta' għajnuna frott il-ħidma tal-Monsinjur Manuel Kurmi. Kien propju għalhekk illi matul il-ġurnata tal-ħadd il-komunità Awċija inaqdet fil-Knisja tal-Madonna tal-Loretu f'Ajnsile Mawdex għaċ-ċelebrazzjoni tal-25 sena ta' Dar Arka, fejn anka saret inawgurazzjoni ta' bust u l-biografija ta' Monsinjur Manuel Kurmi. Dar Arka hija l-ewwel dar għal persuni b'diżabilità li nfetħet fil-Gżira Awċija lura fis-sena 2000. Din id-dar tikkonsisti fi 15-il kamra u li tul is-snin rat numru ta' investimenti sabiex sar rinnovar. Monsinjur Manuel Kurmi kien fetaħ l-ewwel dar f'Ajnsile fejn imbagħad infetħu żewġ tidjar oħra fil-komunità illi fihom jgħixu 10 persuni illi jgħixu b'mod indipendenti. Waqt l-omelija tiegħu l-isqof ta' Għawdex Anton Towma tkellem dwar ix-xogħol illi wettaq Monsinjur Manuel Kurmi ma' persuni illi għandhom diżabilità u li wettaq dan bil-qawwa ta' Alla. Bħalu, kulħadd għandu jkun ħanin u jgħin lil dawk li huma fost l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borċ flimkien ma' Sera u anka Shadow Minister għall-Inklużjoni u d-Drittijiet tal-Konsumatur Graziella Gallia.